Wara li ma rnexxilux jilħaq il-miri li suppost laħaq sal-2020, issa l-Ministru Aron Farrugia qed jipprova jagħti jifhem li fejn jidħol it-tibdil fil-klima ser ikun qed jilħaq il-miri sal-2030, għalkemm qed inessi l-fatt li ħafna minn dawn il-miri suppost intlaħqu s-sena l-oħra. Pjan kostet ambizzjuż illi ħanilħu permezz tiegħu il-miri tal-2030 kif ukoll illi Malta ssir ekonomija b'żero karbonju sal-2050. Dak diġà huwa tajjeb. Għalkemm il-Ministru Aron Farrugia qalilna li għandu pjan, jidher li dan il-pjan mhux xejn għajr tnedija ta' konsultazzjoni. U minkejja li l-istess Ministru saħaq li ma jistax jinħela żmien aktar u aktar wara r-rapport ta' tħassib li ġie ppubblikat kmieni din il-ġimgħa, fil-verità Gvern Laburista ħela 10 snin u miri li suppost intlaħqu fl-2020 ser jispiċċaw jintlaħqu fl-2030. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qed ikompli bil-ħidma tiegħu mill-Oppożizzjoni wara li ħareġ ir-rapport mill-Bord Intergovernattiv dwar it-tibdil fil-klima. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iwaqqaf korti fih dan il-Partit Nazzjonalista ħalli mill-aktar fis tiġi organizzata konferenza nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima sabiex din il-materja tant importanti għal-futur tagħna titqiegħed fuq l-aġenda nazzjonali. Bernard Grech qal li t-tibdil fil-klima ilu emerġenza l żmien twil iżda din it-tema dejjem kienet tintefa' taħt it-tapit u tintesa'.